Ningħaqdu, niġġeddu u nirnexxu. Il-Partit Nazzjonalista jista' jkun tim rebbieħ biss jekk naħdmu flimkien, inkomplu niġġeddu flimkien. B'hekk biss nistgħu nkunu oppożizzjoni serja u gvern alternattiv. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista l-Avukat Grech f'intervista li saritlu fuq Net FM il-ġurnalist Liam Carter. Wara li ninaqdu iva, inkomplu niġġeddu, inġeddu l-organi tal-partit, inġeddu il-mod ta' kif mhux biss nitkellmu imma wkoll ta' kif norganizzaw ruħna, intejbu d-dejta illi għandna u allura b'dawn iż-żewġ elementi jista' mhux biss ikun oppożizzjoni serja imma jista' wkoll ikun gvern alternattiv anka f'qasir żmien. L-Avukat Grech qal jekk ikun elett kap tal-Partit Nazzjonalista se juża l-idejat ta' kulħadd. Fid-dawl ta' dan saħaq li m'għandu ebda problema biex jaħdem ma' Adrian Delija biex titkompla il-kawża kontra l-Vitals għax din hija korruzzjoni kbira ta' dan il-gvern fejn il-poplu Malti qed jinstera' il-miljuni ta' kuljum. Eżempju ċar ta' kif Malta spiċċat maħkuma minn gvern li ħataf l-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Dwar dikjarazzjoni ta' ħlas tat-taxxa, Grech qal li bħala persuna privata u bħala politiku seta' għamel aħjar u għalhekk talab apoloġija għal dan kollu. Fl-istess intervista huwa ppreżenta l-Compliance Certificate li ħareġ id-Dipartiment tat-Taxxa li juri li m'għandu ebda ħlasijiet pendenti ma' dan id-dipartiment. L-Avukat Grech qal ju se jkompli jaħdem biex is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista tkompli tiġi lura fuq saqajja. Dwar il-pandemija tal-COVID-19, Grech qal li jifhem li din hi sitwazzjoni li ħadd ma kien ippreparat għaliha, imma kif dejjem ġara il-poplu Malti qam għall-okkażjoni u għamel sagrifiċċji kbar. Iżda f'din is-sitwazzjoni kollha għandna Prim Ministru li naqas milli jgħidilna l-verità kollha, naqas milli jgħidilna li l-pandemija m'għaddietx, għażel li jgħidilna li l-mewġ kien biss fil-baħar. F'din is-sitwazzjoni huwa importanti li jinħoloq bilanċ u l-poplu jkun marraf b'kollox. Dwar il-ftuħ tal-iskejjel, Grech qal li għandna sitwazzjoni fejn l-iskejjel jidher li se jinfetħu b'mod maġġel b'ralliema qed jingħataw l-informazzjoni tard wisq. F'dawn l-aħħar 7 snin kellna żewġ Prim Ministri li ma kellhomx pjan ċar dwar l-immigrazzjoni. Il-kandidat Grech saħaq li f'dan kollu il-prijorità għandha tingħata lis-saħħa u s-sigurtà tal-poplu Malti wawċi kollu. Huwa qal li s-servers qed juru li għandu appoġġ kbir u għalhekk jekk jingħata l-fiduċja tat-tesserati se jara li bis-saħħa u r-rieda ta' kulħadd il-Partit Nazzjonalista jkun oppożizzjoni b'saħħitha u gvern alternattiv. Se nkunu flimkien qegħdin insaħħu l-Partit Nazzjonalista biex inkunu oppożizzjoni b'saħħitha imma wkoll gvern alternattiv. Allura bla dubju bis-saħħa ta' kulħadd, bir-rieda ta' kulħadd, bl-enerġija ta' kulħadd nkomplu niksbu l-fiduċja tan-nies ma' kull ġurnata li nkun qegħdin naħdmu u nagħmlu u nwettqu il-politika tagħkom, il-politika tan-nies. Marija Franca Lanza, Net News.